Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa qed jaffaċċja kritika kontinwa wara l-allegatament ma ta' bidu għall-ebda investigazzjoni dwar l-aħħar skandlu ta' Joseph Muscat meta kien żvelat l-involviment tal-eks-Prim Ministru fil-ftehim ta' tliet sptarijiet. Mistoqsi fit-tmiem il-ġimgħa jekk Muscat hux qed jiġi investigat, Angelo Gafa naqas milli jwieġeb. Il-kap tal-Oppożizzjoni qed jitlob li jiġi investigat Joseph Muscat. Joseph Muscat, l-eks-Prim Ministru, qiegħed jiġi investigat? Ara, nerġa' ngħid, jiena per prinċipju u l-liġi nekwotalek l-artiklu 87 tal-kodiċi, skużani, tal-dwar il-Pulizija li prekludini billi nagħti dettalji dwar hemm individwi li jkunu jew suġġett ta' investigazzjoni jew li jkunu ħajtresqu l-qorti. Ġimgħa ilu t-Times of Malta żvelat kif l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat irċieva 60,000 euro mingħand kumpanija Svizzera li rċeviet il-miljuni mingħand Stewart Healthcare waqt li kien qed jgħaddi għandhom id-dil tal-isptarijiet mingħand Vitis Global Healthcare. L-eks-Prim Ministru tħallas total ta' 60,000 euro bl-ewwel ħlas iseħħ xarejn biss wara li rriżenja. Il-flus tqasmu f'erba' pagamenti, tnejn minn kumpanija bl-isem ta' Acuter AG u tnejn minn Spring X Media, żewġ kumpaniji li jitmexxew mill-avukat Wesej Batti li kollha għandhom indirizz fl-Iżvizzera. Dan il-ħlas qed ikun eżaminat bħala parti minn inkjesta maġisterjali li hija limitata biss għad-din tal-isptarijiet, iktar milli bħala parti minn sħarriġ wiesa tal-Pulizija dwar id-dils kollha li jagħmel Joseph Muscat meta kien Prim Ministru u anke fil-jiem ta' wara. Il-fatt li l-Pulizija diversi drabi qed jiddependu fuq inkjesti maġisterjali minflok jagħmlu investigazzjonijiet addizzjonali kien kritikat bisħieħ mill-inkjesta pubblika dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan hekk kif l-inkjesta pubblika kienet sabet li l-Pulizija fallit milli tagħmel investigazzjoni indipendenti dwar l-istejjed ta' korruzzjoni illi kixfet Caruana Galizia fosthom dwar il-Panama Papers. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg stess talab sabiex issir investigazzjoni separata mill-Pulizija dwar dan l-aħħar skandlu, fil-waqt li appella lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinforma lill-poplu jekk l-eks-Prim Ministru Joseph Muscat hux qed jiġi investigat fid-dawl ta' dak illi kien żvela dwaru.